Ġimgħa wara li ġew ppubblikati l-konklużjonijiet tal-inkjesta E-Grant, f'intervista fuq One il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar il-bżonn li jsir ġustizzja iżda mhux vendikazzjoni. Fil-fatt kien dan il-messaġġ ewlieni tiegħu meta tkellem dwar il-konklużjonijiet tal-inkjesta, ir-reazzjoni li ġabet u t-triq minn issa il quddiem. L-ewwel responsabilità tiegħi ta' Prim Ministru tal-pajjiż, imma wkoll lejn l-infamilti. Dak li nitlob jien bħala Prim Ministru u bħala membru tal-familja tiegħi mhijiex vendikazzjoni. Jien mhix interessat f'nivvendika ruħi, jien interessat fil-ġustizzja. Interessat li l-ġustizzja tieħu l-kors tagħha. Il-Prim Ministru qal li jifhem nies li jitkellmu b'rabja iżda żied li jekk hawn xi ħadd li għandu jkun irrabjat huwa hu u martu Michelle. Spjega kif kienu l-avukati tiegħu li daru l-inkjesta u hu għadu ma qraħiex mod sħiħ. Meta mort biex nipprova naqra u bdejt naqra l-affarijiet li hemm miktuba u bdejt nifhem mill-ġdid kemm kien hemm min mar f'distanzi twal biex ngħidu hekk biex jivvinta fuq marti fuq il-familja tagħna. Onestament iddeċidejt li għadni minix qiegħed lest biżżejjed biex naqra u mingħajr ma nkun irrabjat. U allura jien nippreferi ma nkunx irrabjat għax irrid inżomm is-serenità tiegħi biex inkompli mmexxi l-pajjiż. Il-Prim Ministru tkellem kif l-inkjesta dettaljata ma tħallix dubji u li ma tista' ssir ebda diskussjoni li l-maġistrat m'għamilx xogħlu sew. Spjega kif il-maġistrat saħansitra xejjen kull dubju dwar il-fatt li d-dokumenti stgħu nħarġu fil-bagalja u nnota kemm l-esperts tqabdu minn barra biex jikkonfermaw li l-firem fuq id-dokumenti ppreżentati kienu folozz. Falsifikazzjoni li għalih kienet l-aktar ħaġa xokkanti minn dak kollu li ġie ppubblikat. Il-konklużjoni ewlenija għalija għax m'iniex sorpriż għax kont naf il-verità mill-bidu nett mhijiex li jien jew Marti m'għandniex konnessjoni ma' dil-kumpanija jew ma' xi ħadna qatt xi flus la minna u la minn ximkien ieħor. Imma għalija li konklużjoni ewlenija u li xxukjat in-nies, ma xxukjatx lili, imma xxukjat in-nies kienet illi il-karti illi ġew ippreżentati xi ħadd poġġa bil-qiegħda u falsifikhom. Xi ħadd poġġa bil-qiegħda falsifika firma. Dwar il-falsifikazzjoni tad-dokumenti, Dr. Muscat qal li kien ikkuntattjat minn att ta' Prim Ministri u Presidenti Ewropej li l-koll kienu xxukjati b'dak li konkludit l-inkjesta. Il-Prim Ministru reġa' tenna li l-intenzjoni tiegħu tibqa' dik li l-inkjesta tkun ippubblikata b'mod sħiħ. Inkjesta dwar attentat ta' destabilazzjoni tal-pajjiż. B'hekk fi kliemu huwa importanti li l-fatti ikunu pubbliċi. Fil-fatt, Dr. Muscat spjega li għandu sitwazzjoni mingħajr preċedent għax din hija l-ewwel darba fejn mhux se jkun qed jimxi mal-parir tal-Avukat Ġenerali. Dan għax l-Avukat Ġenerali jemmen li m'għandix tkun ippubblikata. Fisser li hemm żewġ raġunijiet għal dan il-parir, jiġifieri għaliex hemm dettalji ta' individwi jew li jistgħu jissemmew individwi li m'għandhomx jaqsmu xejn ma' din il-kwistjoni. U punt aktar delikat huwa li hemm parti fejn il-maġistrat jgħid min għandu jkun investigat u għaliex. Bl-argumenti ta' esperti legali, spjega hu, jekk jippubblika dan kollu qabel l-investigazzjoni tkunu mxew l quddiem jaf ikunu affettwati l-investigazzjoni tal-Pulizija. Spjega li l-aktar xenarju pożittiv preżentat lilu huwa dak li qal id-dekan tal-Fakultà tal-Liġi, jiġifieri li jippubblika billi jkunu mottija ċertu affarijiet. Issa hemmhekk jien bħala Prim Ministru rid nieħu deċiżjoni. Deċiżjoni tiegħi anke jistaqax li jista' jkun hemm riperkussjonijiet oħra li jinkonxu tagħhom u rrid noqgħod attent li ma jkunx hemm min jinqeda bija. Illi fuq naħem l-interess pubbliku u l-interess tiegħi wkoll ta' ma ninsew l-interess tiegħi l-interess tiegħi huwa li jiġi ppubblikat kollox. Xorta ħan ippubblika, jiġifieri d-deċiżjoni ħatta, di mhix deċiżjoni jekk għandix nagħmilha jew le, deċiżjoni ħatta. Il-kwestjoni hija il-kif tiġi ppubblikata u l-meta tiġi ppubblikata biex il-kif u l-meta ma tippreġudikax u ma tilabx fidejn min irrid forsi l-attusa tkun aġġelija x'jaf li mbagħad friħom jagħmel. Dwar l-involviment tal-ex kap tal-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru tkellem dwar kif Simon Busuttil kien jaf eżatt se jiġri bil-ġurnata u l-ħin. Fakkar kif Busuttil kien parti minn koordinazzjoni wkoll għax minn filgħodu ta' dakinhar li ħarġet il-gidba sar xogħol biex ċertu nies ikunu segwiti bil-kameras. Koordinazzjoni sħiħa u totali li tistennija
minn min iku qed jipprova mhux ħanuża terminoloġija mek qed jipprova jagħmel xi ħaġa gravi ħafna. Hawn spjega kif qabel id-dibattitu ma' Busuttil f'Xara Bank kienet ittellet karta iffabbrikata online. Allura tkun mument gravissimu. Anka ta' imminar tad-demokrazija fil-pajjiż għax wieħed qed jattakka istituzzjonijiet, wieħed qed jattakka il-fundamenti tad-demokrazija tagħna permezz ta' dokument fals li joħroġ biss mbagħad iktar minn sena wara li kien fals. U nies dak il-ħin imma jridu jieħdu deċiżjoni ara kemm kienet gravi s-sitwazzjoni. Illum u kienet ikkoordinata għax Simon Busuttil diġà kellu l-karti f'idejh kien kollox lest. Il-Prim Ministru fakkar kif dakinhar tad-dibattitu u kien qallu li qed jikdeb. Iżda illum maċċem għalfejn jgħidlu minħabba li issa Malta kollha taf li gideb ġudizzju li ma jistax idawwar. Fl-aħħar nett Dr. Muscat temm jgħid l-uniku ħaġa li fadal jagħmel Simon Busuttil biex jinġabar hija li jwarrab mix-xena politika.